Carmela Dono, anzjana ta' 84 sena tilfet ħajjitha waqt li kienet qiegħda tkun fil-bajja tal-għadira mal-qraba tagħha. Fil-ħin li seħħ il-każ l-anzjana kienet qiegħda tgħum ma' bintha. Dawk li kienu qegħdin fuq il-post raw l-anzjana wiċċa l-isfel fejn dak il-ħin ħasbu li kienet qiegħda tgħodu s'isna ftit wara ndunaw li kien hemm xi ħaġa ħażina. Il-lifeguards stellaw lil-mara fuq il-bajja u bdew jagħtuha nifs artifiċjali, iżda l-mara laħqet mietet sakemm waslet l-ambulanza. L-anzjana hija miż-żewġa u hija residenti San Pawl il-Baħar. Il-pulizija qiegħda tinvestiga u mistennija ssir l-awtopsja biex tiġi stabbilita r-raġuni tal-mewt tagħha. Intant il-bieraħ raġel ta' 27 sena ta' nazzjonalità Taljana ereq ġo pool ta' Lukanda f'San Ġiljan. Din l-arqa tidher li seħħet wara mħatra ma' sħabu fejn fiha ridu juru min l-aktar li jżomm min-nifs taħt l-ilma. Sħabu ndunaw li kien ġara xi ħaġa mhux tas-soltu minħabba li seħibhom ma telax f'wiċċ l-ilma wara 6 minuti. Dwar dan il-każ ukoll il-pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha.